Fl-aħħar sigħat ta' qabel jum il-miliet f'pajjiżna tilfu ħajjithom żewġ persuni oħra bil-COVID-19 biex sissa din il-pandemija ħadet il-ħajja ta' 203 persuna f'Malta u f'Għawdex. Fl-ewwel każ anzjan ta' 82 sena li kien ikkonfermat pożittiv għal virus fit-19 ta' Diċembru miet fl-isptar Mater Dei matul il-jum tal-erba'. Fit-tieni każ anzjana ta' 86 sena li kienet ikkonfermata pożittiva għal COVID-19 fit-13 ta' Diċembru tilfet ħajjita matul il-ġurnata tal-ħamis fl-isptar Mater Dei. Skont l-aħħar aġġornament fuq Facebook, il-Ministeru tas-Saħħa ħabbar li fl-aħħar 24 siegħa pajjiżna reġistra 70 każ ġdid ta' coronavirus filwaqt li fihom 130 dan wassal biex naqsu l-każi attivi, numri li joħorġu minn ftit anqas minn 3000 swab test li saru fl-aħħar sigħat. Sa mill-bidu tal-pandemija f'pajjiżna wara l-ewwel każi li bdew ifeġġu fis-7 ta' Marzu rajna aktar minn 12,000 każ. L-ammont totali ta' dawk li fiequ sal-lum jammonta għal 10,423 bħalissa f'pajjiżna hawn total ta' 1,436 każ attiv. Intant fl-aħħar konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mis-Soprintendent tas-Saħħa Pubblika f'nofs il-ġimgħa, il-Professur Charmaine Gauci qalet li preżentament hemm madwar 150 persuna li qed tingħata l-kura fl-isptarijiet Maltin. Charmaine Gauci saħqet ukoll li s-severità tal-virus minn persuna l-oħra qed ivarja. Fl-isfond tal-varjant il-ġdid tal-virus li kien skopert fl-aħħar jiem fir-Renju Unit, Prof Gauci saħqet li sissa f'Malta għadu ma kellna l-ebda sinjal tal-varjant dan minkejja li ttestjaw xi passiġġieri pożittivi mal-wasla tagħhom f'pajjiżna mir-Renju Unit.